Nar il-ġimgħa 28 ta' Lulju l-Festival tal-Mużika ta' snin 80 u 90 se jittella f'ħal Kirkop fejn il-pubbliku huwa mistieden li jattendi għal dan il-festival brijus u fl-istess ħin jgħin lill-Fundazzjoni Inspire. Waqt dan l-avveniment se jdoqqu firxa ta' artisti u bands fosthom waħda mill-ikbar tribute bands ta' Modern Talking Reloaded. Dawk preżenti jistgħu jistennew atmosfera mill-isbaħ mimlija wirjiet elettrifikanti minn Alex Reflex Grek, Su Mifsud u Renato Vella. Waqt il-festival se jkun hemm ukoll stands interattivi għal esperjenzi kulinarji delizzjużi. Il-festival se jkun qed jisieħeb ma' bejħa lokali blan li jgħin il-komunità u juri l-kultura vibranti ta' Kirkop. L-avveniment se jkun imtella minn K-Music Events u sotto kumitat tal-każin tal-Banda San Leonardo. Il-President tal-Aqda Louis Ammit appella biex il-poplu jiġi jiddeverti u jgħin kif jista'. Ejjew ħudu pjaċir, daħlu jdejkom fil-but, għatu dik ix-xaġa donazzjoni żgħira mal-bib, ħalli s-suċċess wara dan il-festival ikun propju id-donazzjonijiet miġbura għall-Inspire. Il-Ministru Bonnici tem jgħid li l-Gvern huwa kommess li jkompli jgħin dawn l-għaqdiet kulturali ħalli jkompli joħroġ il-frott minn ħidmithom.